F'ġurnata li fiha il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat preżenta numru ta' proposti għas-settur kulturali żar diversi proġetti fl-istess qasam fil-qasam tal-kultura fil-Belt Valletta fejn propju beda hawnhekk bil-muża. Xogħlijiet fuq il-Mużew Nazzjonali tal-Arti fil-Berġa tal-Italja bdew madwar sentejn ilu u mexxin b'ritmu maġġel kif spjega l-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta Kenneth Gambin. Għaddej ħafna xogħol fl-uffiċċju sabiex tkun lesta l-interpretazzjoni u tender soħrajn ta' servizzi ta' infrastruttura ta' IT. Peress il-mużew ħajkollu enfasi kbira fuq interattività. U l-pjan tagħna qegħdin on target huwa li l-mużew ikun lest għal nofs is-sena d-dieħla. Il-Prim Ministru Joseph Muscat innota li l-livell ta' preparazzjoni huwa tajjeb ħafna u f'dak li deskriva proġett bi skoperti ġodda ma' kull ġurnata li tgħaddi. Għal ukoll il-mużew se jkun toma tal-wirt storiku ta' pajjiżna li minnu se jgawdi kulħadd meta s-sena d-dieħla il-Belt Valletta tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Fil-waqt li sostna twemmin tiegħu li s-settur kulturali huwa wieħed li kapaċi joħloq aktar impjiegi, kompla żjara tiegħu fuq ix-xogħlijiet li għaddejjin fuq is-suq tal-Belt. Suq li b'investiment ta' aktar minn 13 miljun euro mistenni joħloq mal-140 impjieg ġdid, fil-waqt li se jkollu wkoll spazju rikreattiv fejn wieħed ikun jista' jirrilassa u jissoċjalizza. Qegħdin fi żjara fil-Belt biex illum nitkellmu aktar dwar il-qasam tal-kultura, qasam li aħna nħossu illi huwa mhux biss qasam soċjali ma wkoll qasam ta' tkabbir ekonomiku. Ir-reġenerazzjoni fil-Belt Valletta tkompli. L-investiment jagħtir aktar investiment din id-darba min-naħa tal-privat. Ninsab f'parti kwieta issa ta' strada stretta, iżda sal-aħħar tax-xahar se nibdew naraw ir-riżultat ta' investiment min-naħa tal-privat ta' 30 miljun euro. Żar ix-xogħlijiet f'din il-binja l-Prim Ministru Joseph Muscat, illi mistaġeb b'dan il-ġojjel minsi, iddeskriva dan il-proġett bħala eżempju ta' kooperazzjoni bejn is-settur privat u dak pubbliku. Proġett ambizzjuż li inkorpora binja ta' madwar 7,000 metru kwadru li fil-biċċa kbira tagħha kienet ilha mitluqa u magħluqa għal dawn l-aħħar 50 sena. Il-proġett fil-fażi ta' kostruzzjoni impjega mal-mitruħ u malli jkun komplut u stmat li se jimpjega mitruħ oħra fl-istabbilimenti. Il-General Manager tal-grupp Andrej Imbroll aċċenna li mingħajr il-kooperazzjoni tal-Gvern proġett ambizzjuż bħal dan mhuwiex possibbli għaliex jinvolvi ħafna sfidi legali u strutturali. Il-proġett sar jitfit mal-programm kulturali ta' V18. Kun hemm element qawwi ta' kultura, affarijiet bħal live music, jazz, anki poetry sessions u book reading sessions u affarijiet varji ħafna. Ħanħolqu faċilitajiet ukoll fit-triq li ħajġu il-curatorship tagħhom ħajnata lil V18 biex V18 ikollhom platform fejn kunu jistgħu jagħmlu diversi attivitajiet. Mbagħad ħajinfetħu 9 bars differenti li ħajkollhom kollha kunċett li l-idea tagħha li jaħdmu kollha ma' xulxin. U żjara tal-Prim Ministru komplew anke tard il-ġimgħa wara nofsinhar meta temm iż-żjarat li għamel fil-Belt Valletta fi żjara fil-Kamrata. Mijiet ta' nies intaqgħu hawnhekk f'din il-bitħa u anke tkellmu mal-Prim Ministru waslu l-messaġġi u tennew l-appoġġ tiegħu ħalli l-Partit Laburista jerġa' jmexxi l-pajjiż wara 3 ta' Ġunju. Il-Prim Ministru nata merħba kbira mir-residenti li ħejjew il-Kamra tal-okkażjoni fejn spikkaw il-kuluri bojot u humor. Ir-residenti taż-żona li kellhom biss kliem ta' tifħira għall-Prim Ministru u għall-ħidma li għamel għalihom tul dawn l-aħħar 4 snin. Tkellmu wkoll mal-Prim Ministru dwar il-wedi li ħabbar fl-aħħar jiem u qalulu kif jistennew li dawn il-wedi se jkomplu jagħmluhom differenza fil-ħajja tagħhom. Il-Prim Ministru ħeġġeġ lil dawk preżenti biex jivvutaw fit-3 ta' Ġunju u qallhom li l-kandidati tad-distrett tagħhom huma lesti biex ikomplu jsemmaw leħenhom fil-Parlament u biex jassiguraw li għalihom ukoll l-aqwa żmien ikun għadu ġej.